Pajjiżna huwa r-reba l-iktar pajjiż mill-istati membri tal-Unjoni Ewropea li rnexxielu jaqbad reżina tal-kannabis li tidħol fil-pajjiż. Sentejn ilu l-uffiċjali Maltin għamlu l-ħames l-ikbar qabda tar-reżina tal-kannabis mill-pajjiżi kollha tal-kontinent Ewropew b'iktar minn 17,366 kilogramma f'iktar minn 22 qabda. Dan ħareġ mir-Rapport Ewropew tad-Droga għal din is-sena. Spanja kienet l-iktar pajjiż li qabdet reżina tal-kannabis kif interċettat ftit inqas minn 437,000 kilo ta' reżina tal-kannabis fi kważi 168,000 qabda. Ir-rapport juri kif il-prodotti tal-kannabis kienu fost l-iktar tip ta' droga maqbuda fil-pajjiżi Ewropej. Fil-fatt b'kollox inqabdet madwar 668,000 kilogramma reżina tal-kannabis fl-Ewropa. Malta taqbad 2.6% minn dan l-ammont. Ir-rapport wara wkoll kif madwar 4% tal-adulti Maltin jagħmlu użu tul ħajjithom tas-sustanza kannabis. Din hija l-iktar rata baxxa mill-pajjiżi kollha fil-kontinent Ewropew. L-ogħla rata hija fi Franza fejn 45% tal-adulti jagħmlu użu tas-sustanza kannabis tul ħajjithom. Ir-rapport innota wkoll kif is-sitwazzjoni ta' dawk li jagħmlu użu mid-droga u l-infurzar kontra l-użu ta' sustanzi illeċiti wkoll ġiet affettwata mill-pandemija tal-COVID-19. Dan hekk kif naqas l-interess fuq sustanzi bħal MDMA u kokaina li s-soltu l-iktar li jintużaw f'ambjenti soċjali li ma kinux qed joperaw minħabba l-pandemija. Dan fil-waqt li żdied l-interess fuq xiri ta' droga minn swieq differenti fuq id-dark web.